Numru ta' stabilimenti tal-Catering Foundation irrapportaw diversi bookings ta' ekliet li tħassru kawża ta' dowmin kbir fis-servizz tal-Gozo Channel. Dan saħħitu l-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering kif ġie spjegat li b'mod partikolari l-għada tal-miliet, il-queuiet u konġestjoni tat traffiku mill-Milliħa saċ-Ċirkewwa kienu kbar. U dan ħalla effett kbir fuq il-negozju fawdex. Lejs spjegat li wasal il-moment li l-Gozo Channel tbiddel il-mod kif topera fi żmien tal-festi, hekk kif ċertu deċiżjonijiet tħallu impatt negattiv fuq ir-ristoranti Awċin. L-assoċjazzjoni insistiet li fl-interess tal-komunità Awċija tan-negozju u b'mod partikolari s-settur tal-catering wasal iż-żmien li ċertu prattiċi jinbidlu. Is-sena 2024 kienet waħda diffiċli għall-operat tal-Gozo Channel hekk kif b'mod regolari l-vapur Nikolaus kienet jispiċċa ma jaħdimx. Bil-għaqdiet Awċin jappellaw biex il-gvern jinvesti f'vapur ġdid. Anke l-Partit Nazzjonalista ilu snin twali insisti biex isir investiment fil-konnettività bil-baħar bejn iż-żewġ gżejjer, inkluż fil-vapuri tal-Gozo Channel.